L-Awtorità għall-Kompetizzjoni u għall-Affarijiet tal-Konsumatur qalet li passiġġieri li jistgħu jintlaqtu minħabba l-coronavirus għandhom id-dritt ta' reviżjoni sħiħa tal-pakkett tal-ivvjaġġar jew titjira fi żmien 14-il jum. Fi stqarrija l-Awtorità spjegat li dan jista' jsir jekk il-pakkett tal-ivvjaġġar jitħassar minħabba ċirkostanzi inevitabbli u straordinarji fil-post tad-destinazzjoni jew fil-viċinanzi. L-Awtorità qalet li dan jgħottu ukoll għal btala mixtrija brabta ma' avveniment sportiv li ġie kkanċellat jew f'każ li l-awtoritajiet tal-pajjiż jordnaw li l-logħba tintlab bil-bibien magħluqa. Żiedet tgħid li d-drittijiet tal-konsumaturi dwar id-titjiriet ikkanċellati japplikaw ukoll f'każijiet jekk dawn jitħassru minħabba ċirkostanzi straordinarji bħal projbizzjonijiet tal-ivvjaġġar. Madankollu f'dawn il-każijiet il-passiġġieri milquta jistgħu biss jitolbu rifużjoni jew rotta mill-ġdid iżda mhux kumpens. Fi stqarrija separata l-Ministeru għat-Turiżmu ħabbar li l-ġimgħa se jitlaqqa għall-ewwel darba kumitat magħmul minn stakeholders ewlenin fl-industrija tat-turiżmu brabta mal-coronavirus. Il-Ministeru qal li huwa konxju li s-sitwazzjoni tista' titlob deċiżjonijiet li jħallu impatt fuq l-ekonomija, b'mod partikolari l-ivvjaġġar u l-industrija tat-turiżmu. Intant l-imxija tal-coronavirus se tkun ukoll biċċa u ġieħ ta' ras għall-awtoritajiet edukattivi. Dan wara li l-Union tal-Għalliema l-MUT ħarġet direttivi lill edukaturi fl-iskejl primarji ta' Raħa Ġdid u l-MCAST minħabba li allegatament m'hemmx provvista tal-ilma. Madankollu sorsi qrib dan l-istazzjon xejn u dan. Min-naħa l-oħra l-MCAST appella lill-MUT biex tirtira d-direttivi li tat lill-letturi f'dan il-kulleġġ biex ma jagħtux lezzjonijiet lill-istudenti. Fi stqarrija l-MCAST iċċara l-provvista tal-ilma telqet wara żball li sar minn kuntrattur tat-toroq li kienet iwettaq xogħlijiet qrib il-kampus. L-MCAST spjega li f'temm ta' siegħa u nofs il-provvista ġiet lura normal anke permezz ta' bowsers tal-ilma. Qal li huwa ħasra li l-MUT ordnat dawn l-azzjonijiet u telfet il-lezzjonijiet lill-istudenti minkejja li dak li ġara ma kienx jiddependi mill-amministrazzjoni tal-kulleġġ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.